l-aħħar waħda kienet li ma tisirt naf li ommi għandha kanċer. Personali. Ommi labitni l-oba però, fl-istess jum li jiena sirt naf li ommi għandha kanċer, kont kellimt il-Francis Ammedemek, dak iż-żmien segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, u għaklu li jiva se nkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Ommi x'inna attela li kellimt il-Francis Ammedemek u aċċettajt li jiena nkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista għal klili li għandha kanċer fis-sider. Għal kli ma tlekx qabel, għalix ma rettekx li jinti ma taċċettax li jinti tkun kandidat minħabba fija. Illum il-ġurnata ovvjament jidher li il-kimoterapija tagħmel l-impatt tagħha, impatt pożittiv, u ommi qed jgħaddilha, però naħseb l-aħħar esperjenza personali li tassew ejja ngħidu. Bikkiżni hija din. Ovvjament qudiem ommi ma bkejtx. Illum il-ġurnata forsi jekk ittara ħadd tkun ittara dan, tajk li kif ma bkejtx, jew kif ħbejt dan kollu minni. Però rid kemm jista' jkun ikun hemmhekk għal ommi allura ma nurix li għandi dik iċ-ċertu sens ta' dieqa. U naħseb jiena l-aqwa. L-aqwa ħaġa li tatni ommi f'dan iż-żmien hija li kemm jista' jkun baqgħet forċina tiegħi. U jien kont forċina tagħha, b'mod indirett, dejjem. Segu l-episodji kollha ta' Herġin fuq www.herġin.org.